Mhux xogħol il-politiċi li jinnegozjaw ma' dawk suspettati fi qtilu li jinsabu arrestati. Jekk l-akkużati jridu jqerru xi ħaġa għandhom jitkellmu mal-maġistrat, inkella jużaw lil qorti jew xi stqarrija mill-avukat jekk iridu jagħmlu xi stqarrija pubblika. Din kienet ir-reazzjoni tal-membri parlamentari Ewropej David Casa u Anna Gomes għat-talba li saret fil-qorti mill-Aħwa De Giorgio biex iltaqgħu mal-MPs fil-preżenza ta' ġurnalisti jew ġurnalisti barranin. George u Alfred De Giorgio, tnejn mit-tlet akkużati bil-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia, għamlu din it-talba permezz tal-avukat tagħhom William Kuxkiri. L-assistent tal-Avukat Ġenerali Filip Gallia Farrugia kien sorpriż bit-talba u saħaq li hemm proċeduri għaddejjin fil-qorti. Minnaħa tiegħu l-avukat tal-familja tal-vittma Jason Azzopardi qal li jkun aħjar li kieku din it-talba kienet diskussa bil-magħluq. Fil-waqt li tenna li jekk l-akkużati għandhom xilmenti, l-avukat tad-diviża jista' jikteb lill-MPs. Il-qorti tat lill-prosekuzzjoni u lill-parti ċivile sa 2 fit-3 ta' war nofsinhar biex iddaħħal ir-risposta tagħha bil-miktub għat-talba tat-diviża. Bil-Maġistrat Claire Safra Zamit se tkun qed tagħti d-digriet tagħha wara. Qalet li d-diviża li kienet qed tintalab xi ħaġa li hija fi kollha riperkussjonijiet kostituzzjonali kif ukoll dwar smigħ xieraq. Għaldaqstant il-proċess ġudizzjarju m'għandux jiġi ridott għal forum politiku. Sa dan it-tant fil-qorti xedu diversi persuni fosthom l-ispettur Keith Arnaud li preżenta 5 rapporti li fihom tissemma l-ġurnalista assassinata Defni Caruana Galizia. Fost l-oħrajn rapport tal-2008 dwar żewġ irġiel li għaddew li jagħmlu bomba mad-dar tal-ġurnalista u minkejja il-pulizija kellmu lill-irġiel ma riżulta xejn mill-investigazzjonijiet.